Fil-missjoni intraprenditorjali tiegħek, x'interessak l-iktar il-flus? Għasna t-għazom. Ek najdlek ma temminnix. Le, nemlek. Laqas najdlek ma temminnix. Nemlek. L-iktar imprenditori cool li naf mux il-flus interessom. Ħanajdlek, inti naħseb l-istess. Inti għatawnek ma xibja t-interessak il-flus. T-interessak il-sotisfazzjon li għamilt minn dil-kamra mitti għamilt, u minn dil-kamra ta' li għed tamel, il-mod kif għed wassal il-vuċi, dejjem t-prova t-vinta s tamel aħjar, jina sem tibħali. Laqas ta' t-kazo, jina flus ħajti kolla mdejjem għal-bank, jina ma diġejti għaj kollox tal-bank. Jina kull ma joqos joħod l-bank il-marra kem falli. Mandi xejti, għadini ma jistaw xifmuni, jina mandi xejti, ħajti, għasin kun, jina meta nġibi nkun ħallas l-istarijiet, bid-dejn li għandi mal-banek, jina kun trap. Dat fatti għajdu jħalsom u xin. Kem sentawal. Mbad dem nikbru, dem nkabru. Bux t-dejja nixin kollu, ta' miex bħali, ma skif tista' tixtri magna 2 miljoni. Muxek. Kolla xek sar, ħana ma niddekos, l-lum, fimni, il-bicċa xogħol ġara, John, il-bicċa xogħol għadi. L-lum tant daffajt saru għalin, anke mediċi, tant kollox għali, li tiġiġ tajli di tqum 1,000 euro. Moħi laqas jikonċepija, ġiba. Bat jiġiju, id-danna xin madonna, kemmu ħali. Di 1,000 euro, imma f'moħi laqas nikonċepija, għax tant kollox bin-mijiet ta' eluf u miljoni, l-inti kollu fuq ek il-negozja. Kollox relativ. Laqas ta' prezzom la' fajt, laqas kun taf xinti tixtri. Ma ġifiri, ma Allora xini l-iktar ħaġa li t-interessak li nivvinta. Li t-vinta t-ġedda tara l-affarijiet. Nivvinta li tinkun l-ewel. Jina li tinkun l-ewel ek jista' jkun. Jina fil-fatti għalija mux l-oħrajn il-kompetituri tija. Jina l-kompetitur tija għal gvern. Jina k-nira, ek nidru anke tfal. Jina l-kompetitur tija għal gvern. Jina ma l-gvern li rrit nippika. Emmek jt nimxie. U kif tħossok li sejjer? Għamilx gvern, taġi gvern ma rajin taxxaw jġib li jrit. Muxek? Ma niprofa. Fċeti għafet il-nesċiri, fċeti għafet ma n-nesċirix. Mux dem il-nesċiri. U xinu l-iktar ħaġa li jenti gburi l-irnexxejt tagħmel f'dak fil-qasam tal-impriża medika? Le, ovvjament, fimni, li jina l-ikbar fil-saħħa privata. Sallum għandin żewġ starijiet u klinika. Ito għadin, taslima bil-marat u zejtun. U zejtun? Sa zejtun se neġaw nkabru iktar, għadeja ġodda ġejjin. Tifem għannahom, għafna fej ġodda, u l-għedin, għadejem nivvinta. Pero mux nivvintom, ta' maġ naħseb jina xie Dana u xie Einstein. Da, kol man konet nagħmel, jina konet naqra, għax dir veri, konet naqra, u minn dak li konet naqra, ma tkunx dik l-idea, għax dik is-sabiħ tagħha, mhux dik tkun l-idea. Inkun qed naqra, u f'daqqa ċupp tiġi spark. Qed tifhem? Issa inti meta tiġik l-spark, tifhimni inti, dik tkun A. Ġiet l-idea A. Imma sakemm dila issir fatt, issir zeta, tant inbidel, u tant ikun hemm min ibiddilha, di ssir zeta. Ġifieri fis-sens tinbidel totalment. Yes. Issa inti waqt li tkun qiegħed tiddiskuti, l-iktar ħaġa diffiċli għalija nsiba jina, hija l-ewwel parti. Meta jiena l-idea li kolli, niġi biex nittrażmettija lil xi ħadd li jrid iwettaqa. Għax jien mhix kapaċi wettaqa. Ġifiina l-idea toħroġ minn għandi, tiġix tgħid immaneġġja m'iniex kapaċi nimmaneġġja. Għax jiena ħafna nimxi b'qalbi m'iniex kapaċi biex timmaneġġja tkun sod. Allora jiena l-idea l-iktar li nagħti u tifhem imma lik id-diffiċli huwa kif inti minn moħħok l-idea li jkollok tittatija lil ħadd ieħor. U inti meta tkun qed titielu din l-idea minn għalik li qed jifhmek ma jkun qed jifhem xejn. Mela tlaqna.